Il-Win, din hija tema ta' serata mużiko-letterarja li ser tittella fl-Iskola Sekundarja ta' Pietru Paul Sajdon fih dan il-kulleġġ San Beneditto f'Ħalkirkop. L-edukatriċi Melanie Vella Sammut li koordinat il-proġett ma' Keith Cicluna qalet li l-idea l-proġett nibtet mill-ġimgħa tradizzjonali li l-iskola torganizza u hija dedikata għal kodba u l-qari. Żvolġa wkoll f'sensiela ta' proġetti kreattivi li kienu finanzjati minn fondi li nataw mill-Kunsill Malti tal-Arti. Qalet li bekk il-Win qed jaqgħad il-proġetti tal-istudenti permezz tal-kitba, filmati u skultura. ħadmu kellhom l-esperjenzi, kellhom workshops wara l-ħin, kienu jiġu biħġarhom, kienet esperjenza tal-ġena l-istudenti xi ħaġa li huma ma kellhomx idea qabel, ħafna minnhom laqas qatt ma kienu qabdu skalpell u għadnihom il-barriera. L-istudenta Kendra Karwana qalet li l-iskultura kien proċess ġdid għaliha. Hija naqxetajn fil-ġebla, kreazzjoni li qalet waslet għaliha permezz tal-vjaġġi li terqet f'ħajjitha. Kont influenzata wis mis-soċjetà u once li bdejt nikber insomma ndunajt kif isu kont imsakkra u jisni issa sibt li l-nifsi ġifieri u ħadd inspirazzjoni minn u għamilta skultura. L-edukatur Keith Cicluna qal li dawn l-esperjenzi joffru opportunità biex l-istudenti jibrillaw fil-ħiliet tagħhom. Tgħid possibbli imma din l-istess tifla, dan l-istess tifel, ġifieri aħna nemmen ħafna fihom daw. Trid ittihom il-kuraġġ, kultant jaqtaw qalbhom, trid ittihom il-fiduċja, ġelhom jemmnu fihom infushom. Waqt din il-lejla speċjali ser titnieda wkoll kanzunetta speċjali fl-okkażjoni tal-20 anniversarju tal-iskola f'Qalbna li ser tkun interpretata bis-sem ta' 15 l-ex studenti tal-iskola uħud minnhom kantanti rinomati u għalliema.